Is-sajjida Maltin għandhom ikunu trattati b'mod ġust u eku, speċjalment fir-rigward ta' regoli ġodda li jikkonċernaw is-sajd tal-lampuki. Dan l-appell ġie magħmul mill-Membru Parlamentari Ewropew Peter Agius li saħaq fuq l-ħtieġa li l-Kummissjoni Ewropea tiżgura li r-regoli tas-sajd jiġu applikati b'mod konsistenti mal-pajjiżi Ewropew kollha. Agius esprima tħassib serju dwar il-fatt li s-sajjida Sqallin u Tunezini kienu ilhom jistadu l-lampuki sa minn Lulju, waqt li s-sajjida Maltin kienu restritti li jibdew is-sajda tagħhom biss mill-15 ta' Awwissu. Dan ħoloq sitwazzjoni ta' kompetizzjoni inġusta għas-sajjida Maltin li kienu qed jiġu penalizzati minn regoli li jidhru li japplikaw għalihom biss. Fil-korrispondenza tiegħu lill-Kummissarju Ewropew responsabbli mis-sajd, Agius insista fuq l-ħtieġa ta' monitoraġġ xieraq tal-implementazzjoni tar-regoli Ewropej għas-sajd. Huwa sostna li s-sistemi regolatorji m'għandhomx ikunu strument ta' żvantaġġ għas-sajjida Maltin u talab lill-Kummissjoni biex tiżgura li l-istess regoli jiġu segwiti minn kulħadd madwar il-Mediterran. Huwa enfasizza wkoll li l-Ministeru responsabbli mis-sajd kellu jkun aktar vigoruż fil-ħarsien tal-interessi tas-sajjida Maltin fil-livell Ewropew biex jiġi evitat li pajjiżi oħra jiksru regoli mingħajr konsegwenzi.